Għal-jum ieħor it-tieni darba f'tem ta' 3 ijiem Malta ma rreġistrat ebda każ ġdid ta' COVID-19 sabiex bekk it-total ta' każi minn Marzu 2020 għadu qed jammonta għal 30,588. Fil-waqt li fortunatament ma ġiet irreġistrat ebda fatalità fl-aħħar 24 siegħa bil-vittmi jibqgħu jammontaw għal 420, it-total ta' persuni li fiequ bejn il-ġimgħa u s-sibt kienu 3 għal total ta' 30,139 bil-każi attivi issa huma 29. Intant fin-nuqqas tal-konferenza tal-aħbarijiet li kienet tindirizza darba fil-ġimgħa s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci hija kienet intervistata fuq il-programm Net Live il-ġimgħa fil-għaxija fejn spjegat li aktar minn nofs il-każi attivi fil-Gżejjer Maltin huma tal-varjant Ingliż. Fil-waqt li reġgħet tenniet li fil-Gżejjer Maltin s'issa kellna biss każ uniku tal-varjant Delta magħruf aħjar bħala dak Indjan. Professur Gauci spjegat ukoll li pajjiżna qed josserva l-varjant ġdid illi feċ fir-Russja. Dan huwa virus li aħna rridu nkomplu nżommu dejjem up to date miegħu ħalli dejjem innaqsu il-mod u l-impatt li hu jista' jkollu fuq il-popolazzjoni. Mistoqsija dwar ir-raġel ta' 82 sena li sfortunatament tilef ħajtu din il-ġimgħa wara li kien tlaqqam bisħieħ u mit-kawża tal-COVID-19 kif reġa' kien infettat wara illi fiq minnu. Il-Professur Charmaine Gauci saħqet illi l-ebda vaċċin ma huwa effettiv 100% u għalhekk xorta waħda persuna għandha żomm l-attenzjoni. Jekk għandek persuni speċjalment li huma anzjani, jekk huma jaqbadhom il-virus dawn xorta hemmhekk ħajkunu xetti għal komplikazzjonijiet li jistgħu jiġru. U għalhekk huwa importanti ħafna li aħna nkomplu nifirxu bil-vaccination program tagħna ħalli nilħqu kemm nistgħu. Però persuni li huma anzjani u persuni li huma vulnerabbli minħabba xi mart kroniku, xorta huma għandhom joqogħdu attenti li ma jmorrux f'postijiet li jistgħu jkunu ta' ħafna riskju. Hija insistiet ukoll li għalkemm il-każi ġodda qed jonqsu dan ma jfissirx li l-virus ma jinsabx fil-komunità u għalhekk importanti nżammu l-miżuri ta' mitigazzjoni. Tajjeb nifhmu li dawn il-każijiet li qegħdin inkunu nirrapportaw ta' kuljum huma dawk il-każijiet li jkunu qegħdin jiġu għandna biex jagħmlu t-testijiet jew inkella jmorru fis-settur privat biex jagħmlu t-testijiet. Ġifieri bħal kull programm ta' sorveljanza inti jkollok każijiet oħrajn li dawn ma jkunux qegħdin jiġu għat-testijiet. U għalhekk huwa importanti li f'din is-sitwazzjoni aħna qegħdin inkomplu bil-mezzi ta' mitigazzjoni. Brabta mal-appelli li qed isiru mill-membri tal-industrija tal-arti u d-divertiment sabiex ikollhom inqas miżuri restrittivi imposti fuqhom bħat-tiġijiet, Charmaine Gauci saħqet li rridu nibqgħu kawti u li t-tiġijiet kienu eċċezzjoni. Intant wara li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta appella mas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika sabiex il-proċess ta' verifika tad-dokument tas-saħħa jiġi diġitalizzat kompletament, Charmaine Gauci spjegat li sakemm jintlaħaq ftehim mal-Unjoni Ewropea l'issa dan ma jistax isir fil-waqt li appellat għal paċenzja mingħand kulħadd. Waqt għandna wkoll numru ta' persuni li ġejjin minn barra li dan għadna sa issa il-ċertifikat tal-vaccination tagħhom għadu mhuwiex recognized. Ikun hemm ċirkostanzi fejn jinżlu ħafna flights daqqa fejn ikun hemm ftit tennija wkoll, u allura rridu naqra paċenzja ta' kulħadd ikun preparat bid-dokumenti ħalli bekk aħna niffaċilitaw ġifieri dawk il-Maltin li ħajkunu ġejjin lura. Il-Professur Gauci appellat sabiex min ikun se jsifer jiċċekkja x'inhuma r-rekwiżiti tal-pajjiż konċernat jekk ikollokx bżonn PCR test jew rapid test biex iżżuru. Fil-każ ta' Malta persuna għandha bżonn tagħmel PCR test la darba m'għandekx ċertifikat tal-vaċċin. Għaldaqstant Charmaine Gauci ħeġġet lill-pubbliku sabiex jitlaqqam sabiex jevita taħwid żejjed meta jsifer. Tiffaċilita li inti tkun meta ssifer intu ġej lura m'għandekx għalfejn toqgħod tagħmel dawk it-testijiet. Niftakru. Jekk inti ħad tagħmel test u tkun qiegħed barra minn Malta biex tiġi lura, jista' jkun l-ewwel taf ikun iktar diffiċli sakemm inti ssib fejn. Barra minn hekk ukoll, jekk inti dan jinsertalek jiġi pożittiv għax inti ltqajt ma' xi ħadd barra minn Malta, hemmhekk l-isfortuna hija li inti dal-persuna ma jkunx jista' jiġi lura, ma jkunx jista' jsifer, allura ħajkun qed tidħol iktar fi problema li jkollok tibqa' għal 15-il ġurnata ġdak il-pajjiż. Minkejja dan tfal bejn is-6 u l-11-il sena għalissa m'għandhomx it-tilqima disponibbli għalihom iżda xorta waħda jridu jieħdu swab test barra minn Malta biex jitlu lura f'pajjiżna, għad-differenza ta' tfal illi għandhom sa 5 snin.